Dan il-gvern ma jiddejjaqx jaġixxi favur governanza ġusta anke jekk il-kap tal-oppożizzjoni jevita milli jsemmi riżultati pożittivi li kiseb pajjiżna u jisħaq biss dwar governanza. Dan sostnih il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fil-Gżira. Imma ħaddieħor għand kemm qata' qalbu li jitkellem dwar dawk l-affarijiet għax jaf li n-nies jaqblu ma' dan il-gvern qed jitambar fuq din tal-governanza. U jien ma niddejjaq xejn, we will take it head on il-kwistjoni tal-governanza. Ħalli nuru li hemmhekk ukoll biddilna d-direzzjoni u ħankomplu nbiddlu d-direzzjoni ta' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru fakkar li kien dan il-gvern li daħħal il-Whistleblowers Act li tipproteġi dawk li jikxfu fejn ikun hemm inkorrettezzi biex bekk tkun tista' ssir ġustizzja. Fakkar ukoll li kien Simon Busuttil li ma ħax azzjoni meta whistleblowers vela ċaru tont dak li kien għaddej b'referenza għal każ ta' Giovanna De Bono. Simon Busuttil m'għandux l-awtorità morali jitkellem fuq governanza għal il-Prim Ministru huwa dan il-gvern li se jindirizza dan il-qasam b'serjetà. Għandna aħna l-awtorità morali li nuru li anke f'dan il-qasam kapaċi nieħdu l-lezzjonijiet, kapaċi nammettu li maħniex perfetti. Imma kapaċi ngħidu lin-nies kif biddilna dawn l-affarijiet kollha li deru impossibbli f'sentejn u nofs ħankomplu nbiddlu dan il-pajjiż anke fil-qasam ta' trasparenza u tal-governanza. Amministrazzjoni preċedenti kienet taħdem f'kuntest fejn kwistjonijiet serji ma kinux jiġu indirizzati. Issa taħt dan il-gvern ix-xenarju nbidel u wieħed mistenni jerfa' responsabilità. Hawn sellem lil Manuel Mallija u Michael Falzon. Joseph Muscat qal li l-poplu jistenna aktar u fi żmien li ġej se jkollu aktar raġunijiet għalfejn jagħti l-appoġġ lil dan il-gvern. Nies li jgħidulna aħna konna nappoġġjaw il-gvern, tuna raġuni mill-ġdid li nibqgħu nappoġġjaw il-dan il-gvern u aħna ħantuhom biżibilju raġunijiet għaliex ikomplu jappoġġjaw lil dan il-gvern mhux biss bis-saħħa li kellna u li għandna sallum il-ġurnata imma b'saħħa bla preċedent tas-snin li ġejjin. Il-moviment għamel bidliet kbar li bidlu l-pajjiż għal Prim Ministru tant li l-poplu jistenna li żbalji ikunu indirizzati b'mod differenti. Reazzjoni li fi kliem Joseph Muscat tpoġġi lil moviment bħala xhieda li l-pajjiż inbidel.